Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda inti li joġbok issir bnidem bħanna biex issalvana mulej ħnina. Inti li rrid tmut għalina fuq is-salib Kristu ħnina. Inti li jarġajt ftaħtinna l-bib tas-sema mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox. Jaħfrinna d-nubitna jwassanna għal-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Dil-Quddis jab suffraġju tal-mejjet Fiser Korser. O Alla ta' dejjem tista' kollox, kattar fina l-fidi t-tama u l-imħabba u għamel li nħobbu l-kmandamenti tiegħek biex ikun istaqilna dak li inti twedna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesejn, ħuti, twettqu mill-mulej u ssaħħu bil-qawwa tiegħu. Ilbsu l-armatura ta' Alla biex tkunu tifilħu tifqu għat-nassis tax-xitan. Għax il-ġlieda tagħna mhijiex kontra id-demm u l-laħam, imma kontra is-setat, kontra l-qawwiet, kontra l-prinċipijiet ta' din id-dinja ta' dlamijiet, kontra l-ispirti ħżiena li jamru fil-wisa ta' smawiet. Għalhekk ħudu fuqkom l-armatura ta' Alla ħalli tkunu tistgħu tifqu fi żmien il-ħażen. U wara li tkunu għamiltu ħilitkom kollha, iżommu waqfin. Żommu sħiħ mela, ħażmu ġenbejkom bil-verità, ilbsu l-kurazza tal-ġustizzja u xiddu riġlejkom bil-ħeġġa tal-Evanġelju tas-sliem. Ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi li bija tistgħu titfu l-fleġeġ kollha tan-nar tal-ħażin. Ilbsu l-elmu tas-salvazzjoni u waqdu x-xabla tal-Ispirtu li hi l-kelma ta' Alla. Itolbu dejjem fl-Ispirtu b'kull xorta ta' talb u b'kull ħtieġa. Issru fih bla ma tieqfu u itolbu għal ħtiġijiet tal-qaddisin kollha. Itolbu għalija wkoll biex meta niftaħ fommi tingħatali l-kelma ħalli b'wiċċi minn quddiem inxandar il-misteru tal-Evanġelju li tiegħu jiena l-ambaxxatur fil-ktajjen. Jalla jien u nxandar nkun nista' nitkellem b'wiċċi minn quddiem kif għandi nagħmel. Il-kelma tal-mulej. Imbirek il-mulej il-blata tiegħi. Imbirek il-mulej il-blata tiegħi. Imbirek il-mulej il-blata tiegħi li ħarriġ li jdejja għat-taqbida u subajja għat-taqtija. Imbirek il-mulej il-blata tiegħi. Tieba tiegħi u qawwa tiegħi, ken tiegħi u ħellis tiegħi, tarka tiegħi fih jien nistken u li jrażżan il-popli taħti. Imbirek il-mulej il-blata tiegħi. O Alla, għanja ġdida rrid ninsiġlek fuq l-arpa ta' 10 kordi nannilek, int li tagħti r-rebħa l-islaten li teħles lil David il-qaddej tiegħek. Imbirek il-mulej il-blata tiegħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Imbirek is-Sultan li ġej fl-isem il-mulej, sliem fis-sema u glorja fil-għoli tas-smawiet. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dak il-ħistess restu fuq Ġesu xi Fariżeju qalulu, mur itlaq minn hawn għax Erodi irid joqtlok. U
U Ġesu għalilhom, morru għejdu lil dak il-volpi, ara jiena nkeċċi x-xjatin u nfejjeq il-mart illum u għada u fit-tielet jum nasal fit-tmiem tiegħi. Madankollu llum u għada u pitada jeħtieġli nistokta treq tiegħi għax m'għandux ikun il-profeta jinqered barra minn Ġerusalem. Ġerusalem, Ġerusalem, inti li toqtol il-profeti u tħaġġar il-messaġġiera li jibgħatlek Alla. Kemm rid niġbor lil uliedek bħal maqroqqa tiġbor il-fliles tagħha taħt ġbejn ħajja u inti ma ridx. Ara, darkom għad iħallu ilkom ħerba u ngħidilkom li m'intomx se terġgħu tarawni sa dakinhar li tgħidu imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Din hija l-kelma tal-mulej. Mela ħana ħsib qasir fuq il-Vanġelu. Il-kitbiet tat-Testament il-Ġdid eżis juruna biċ-ċar li t-tagħlim ta' Ġesu ma kienx milquh kif jixraq mill-Fariżej, sew mill-Fariżej, sew mill-kittieba, sew mill-orrif tal-liġi u anke mill-mexxejja tal-pajjiż u minn ħafna li kienu jimxu dak li kien jimxu wara Ġesu. Imma Ġesu eżis bla biża ta' xejn x'jagħmel. Qatt ma jar lil ħadd Ġesu, qatt fil-Vanġelu qatt ma nsibu li jar lil xi ħadd. Imma lis-Sultan Erodi Ġesu għajru u qallu volpi għal qalb ħażina li kellu li kien jaħqar il kulħadd. U allura hawnhekk Ġesu bla biża ta' xejn stqar quddiem kulħadd li ma kienx ser iħalli lil ħadd u xejn ixekklu milli jagħmel ir-rieda tal-Missier. U allura kemm kellu kuraġġ Ġesu fil-predikazzjoni tiegħu u kien joħodha ma' kulħadd. Dawk li ma kinux jaċċettaw il-kelma tiegħu qatt ma ipprova Ġesu jipplitka l-gusti tan-nies, imma kif inhu, kif suppost. U allura eżis importanti ħafna anki aħna nitolbuh il Ġesu li huwa t-triq is-sewwa u l-ħajja. Iħeġġeġ li qalbi lili u lilek biex ma nitilqu qatt lilu u dejjem nagħmlu dak li jixtieq minna. Għaliex meta nagħmlu r-rieda ta' Alla min sa jgawdi, sa ngawdi jien. Allura nippruvaw nagħmlu ħilitna li fejn ikun hemm il-ħażen li tikollok il-kuraġġ illi mhux tħalli ħaddej imma tgħid kelma ta' ġid. Kelma li tkun tista' anke lil Ġesu tipprova taqbes għalih għax importanti il-ħażen kiber u kulħadd bla mistħija ta' xejn, kulħadd jgħid dak li jaħseb u dak li jixtieq. U t-tajjeb aħna qegħdin fomna siket. Importanti ħafna ħuti li ma nistħux nistqarru lil Ġesu quddiem kulħadd. Għaliex? Għax jekk jien nistqarru lil Ġesu quddiem kulħadd f'din id-dinja meta nidher quddiemu jistqarni quddiem missieru. Għalhekk importanti ħafna kelma ta' ġid, opra tajba, kemm nistgħu nagħmlu ġid biex il-ħażen ma nħalluhx jirrenja imma nippruvaw kemm jista' jkun innaqsuh bil-wieqfa. Alla l-missier lanqas li l-ibnu stess ma ħelisa imma taħalina l-koll mibdulin fl-imħabba tiegħu inres quddiemu dawn at-talbiet tagħna fil-waqt li ngħidu għal glorja ta' Kristu ħares il-poplu tiegħek mulej. Għal glorja ta' Kristu ħares lil poplu tiegħek mulej. Sabiex l-Ispirtu Qaddis tal-Alla għajjem dejjem profeti ġodda
fil-Knisja tiegħu nitolbu. Sabiex kull awtorità tkun għal-ġid u l-paċi fid-dinja nitolbu. Sabiex kull bniedem li jetibati ifakkarna fil-passjoni ta' Kristu li bija ksibna is-salvazzjoni nitolbu. Sabiex aħna nirbħu l-ħażen ta' madwarna bit-tajjeb tagħna nitolbu. Nitolbuk Mulej ukoll sabiex tħenna lina u tagħtina x-xita f'waqta biex l-art ittina il-frott tagħha nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. Mister Qaddis li għamilt li Ġerusalem il-belt tal-fidwa tagħna, qawwil il-poplu tiegħek fil-mixja wara ibnek lejn Ġerusalem tas-sema fejn miegħu u mal-Ispiritu Santu inti tinsab imsebbaħ u mbierek issa għal dejjem bi Kristu Sidna. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna, qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni Mulej meħżunik. Rid-dok tiegħi naħħini. Itolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Ħares Mulej lejn din l-offerta li aħna qegħdin nagħmlu l-kobor tiegħek biex is-servizz tagħna jkun tal-akbar glorja għalik bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżgħu ħajr lil Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Mister Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikollhom kien roddulek ħajr bi Kristu Sidna. Fejn jogħġbok kollox iġġedded li inna wkoll tajtna li nieħdu sem mill-milja tiegħu għax għad li kellu natura ta' Alla, xejjel lilu nnifsu u b'demmu li xred fuq is-salib għaqad fis-slimeħ lejha kollha. Għalhekk kien tollejtu fuq kollox u sar is-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min joqgħod għar-rida tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti. Smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewiet, birek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-ogħla tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti Mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal:
ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġrad dil-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi hu l-mulej huwa qam minn bejn l-imwiet għax hu l-mulej. Kull irkoppa temil, kull irsin jistħar, Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nraddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irbeħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġużepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tan huwa missierna, missi li jħobbna, missi li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missi li lesli jenna. Għalhekk bil-fiduċja u bl-imħabba ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu minn Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidejlejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfred minnek. Dan huwa Kristu il-ħaruf Talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol tagħti s-saf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazie, Signor Anna. il-xorb li ħadna ikun jiswinna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
Bil-wieqfa ngħidu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Ngħidu tlieta Ave Maria il-Madonna biex tħarisna u tagħtina l-paċi fid-dinja. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nitolbu. Mulej, nitolbuk li s-sagramenti tiegħek jagħtuna l-grazzi li fihom ninsabu biex il-qoddim niksbu fis-sewwa dak li qegħdin nagħmlu taħt iġbijat bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru lil Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li żbaħanja bil-fer ta' qlub safi. Marija mħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.